Żewġ irġiel Portugiż ta' 22 sena u Ingliż ta' 21 inżammu arrestati wara li allegatament weġġew serjament Ingliż ta' 20 sena. Quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek intqal li għall-ħabta tal-4:15 tal-ħadd filgħodu il-Pulizija ġiet informata li seħħ argument fuq barra stabbiliment fil-limiti ta' taqali. Il-prosekuzzjoni spjegat li kif il-Pulizija wassu fuq il-post ġew informati li membri tas-sigurtà tal-istess stabbiliment żammew raġel li kien involut f'argument. Ftit wara huma qabdu lit-tieni raġel li kien involut fl-istess argument. Intqal kif il-vittma għadu l-isptar Mater Dei jingħata l-kura. L-imputati wieġbu mhux ħatja l-akkużi miġġuba kontrihom. Il-qorti presieduta mill-Maġistrat Frendo Dimek sammithom arrestati. Bulgaru ta' 44 sena nata sentenza sospiża l'4 snin sospiżi għal sentejn wara li ammetta li jeddet lil martu. Fil-qorti intqal kif fil-5 Settembru l-allegata vittma għamlet rapport l-assa pulizija fejn qalet li żewġa batilha diversi messaġġi ta' teddid. Il-prosekuzzjoni preżentat dawn l-istess messaġġi quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek u saħqet li matul dawn l-aħħar jiem l-imputat ba' diversi messaġġi lill-vittma li se joqtolha biex jeħles minnha. L-allegata vittma sqaret li tkun kuntenta jekk is-sentenza tkun ta' sentenza sospiża. Il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek laqgħet it-talba tal-arrest u tagħtu sentenza sospiża. Żewġ ġuventur wieħed ta' 19 sena u ieħor ta' 22 sena wieġbu mhux ħatja li nqabdu jitraffikaw id-droga. Allegatament il-każ seħħ fis-7 ta' Settembru fejn il-ġuventur flimkien ma' minuri daħlu f'tojlit ta' stabbiliment f'Paċville biex jitraffikaw u jagħmlu użu mid-droga kokaina. Barra minn hekk wieħed mill-ġuventur kellu fil-pussess tiegħu il-kannabis. It-Tiviża talbet ħelsin mill-arrest minħabba li qalet li m'għandix aċċess għall-vidjo li fuq ttieħdet ix-xhieda tax-xhud ewlieni li hu minuri u li ma kienx preżenti fl-awla. Il-qorti presieduta mill-Maġistrat Donatella Frendo Dimek ċaħdet it-talba tal-ħelsin mill-arrest u ordnat li qabel ma jibdew proċeduri id-diviża jkollha f'idejha l-vidjo li bħalissa jinsab f'idejn il-Pulizija. Maċedonjan li jgħix f'Malta ammetta li saq mutur b'mod perikolus waqt li kien taħt l-effett tal-alkohol. Fil-qorti jingħad li l-imputat m'għandux liċenzja valida tas-sewqan. Meta l-Pulizija wafquh huwa pprova jagħtihom dettalji personali ħżiena. Il-qorti presieduta mill-Maġistrat Donatella Frendo Dimek sabitu ħati u ordnatlu jitlaq lura lejn pajjiżu.